Ir-riżenja ta' Antoine Zammit minn teżorier tal-Partit Nazzjonalista waslet sabiex il-Kunsillier Nazzjonalista ta' Taslima Pier Portelli jiftħilha kontra tmexxija nazzjonalista u jiddikjara li m'hemmx irrieda biex il-Partit Nazzjonalista isir relevanti. Fawissu li għadda Portelli r-reżenja mill-kariga ta' President tal-Kulleġġ Kunsilliera Lokali tal-Partit Nazzjonalista. U mifhum li Portelli kellu argument jaħraq mal-kap nazzjonalista Adrian Delija u mas-Segretarju Ġenerali Clyde Pooley. Wara xarejn sieket Portelli fetħilha fuq Facebook u esprima l-oġġeħ tiegħu għal mod kif twarrab minn Adrian Delija. Min tal-ħin liberu kollu tiegħu għal kawża li jemmen fiha jiġi mwarrab bil-pulit minn nies li jaħsbu li dak li jagħmlu huma biss huwa tajjeb u li jagħmel ħadd ieħor huwa imbarazz, kiteb Pier Portelli. Portelli kien ikun dejjem ma' Adrian Delija u għamel minn kollox sabiex Delija jilħaq kap tal-partit. Kiteb li minpoġġu lil Antoine Zammit bħala teżorier tal-Partit Nazzjonalista biex minn għalih jimla post vakanti se jibqa' mkaħħal mas-siġġu tiegħu. Portelli qal li huwa kemm il-darba prova jattira aktar nies lejn il-Partit Nazzjonalista, iżda qal li m'hemmx rieda biex ikun hemm aktar nies ġodda fil-partit. Jiena ħsibt emmint u provajt kemm il-darba biex navviċina nies ġodda lejn il-partit, iżda jidher li m'hemmx irrieda sabiex il-partit isir verament rilevanti bħala oppożizzjoni, kiteb Portelli li ma eskludix li jkun hemm aktar persuni li jirriżenjaw jew jitilqu mill-Partit Nazzjonalista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.